Din hija sitwazzjoni li ġiet sfurzata fuqna, dan mhuwiex strajk tal-Pitkala, però dan huwa Dipartiment tal-Agrikoltura tefana f'pożizzjoni fejn aħna ma nistgħux noperaw. Ħajbatu tnejn min-nies minna di il-bdiewa u aħna. Hekk sostna Jan Bonello mill-Assoċjazzjoni tal-Pitkala ma' Net News fejn qal li din is-sitwazzjoni qed tkun sfurzata fuq il-Pitkala f'diskussjonijiet li ilhom għaddejjin għal kważi 8 xhur li għal dan in-nuqqas se jbatu kemm huma bħala Pitkala kif ukoll il-bdiewa. Bonello fakkar li kien il-Ministru stess illi wiegħed li l-garanzija bankarja m'hemmx bżonn tkun imġedda għaliex se tiġi mneħħija b'mod assolut. Fl-aħħar laqgħa li kellna mal-Ministru nnifsu u kien hemm xhieda tal-Avukata tagħna, s-Segretarju Parlamentari u anke l-Awditur tagħna, il-Ministru wedna illi il-garanzija bankarja m'hemmx għalfejn tiġġedded min-naħa tagħna il għaliex ħadd tiġi abolita b'mod assolut. Aħna serraħna rasna. Is-sitwazzjoni finanzjarja fil-pajjiż hi sfortunatament il-Pitkala ma jaffordjawx iġeddu dawn il-garanziji għal raġuni finanzjarji. U nhar il-ġimgħa li għadda rċevejna ittra mid-Dipartiment tal-Agrikoltura tgħidilna li jekk ma nġeddux il-garanziji bankarji maħniex ħajkonna liċenzji imġeddin u mhux ħankunu nistgħu noperaw. Fil-kummenti li għadda ma' Net News huwa qal il-Pitkala qed jappellaw li tinstab soluzzjoni. Aħna bażikament qed nipproponu diskussjoni miftuħa, aħna nixtiequ naħdmu u nbiegħu x-xogħol tal-bdiewa bil-prezz li ħaqqu. Aħna nixtiequ bażikament li npoġġu fuq mejda u nsibu soluzzjoni illi taħdem kemm għalina u kemm għall-bdiewa. Intant f'reazzjoni għal dan il-Ministru Anton Refolo ħareġ jattakka lill-Pitkala bil-Ministru jħabbar li nhar it-tnejn il-bdiewa se jkunu jistgħu jidħlu fis-suq tal-Pitkalija fis-satej ta' filgħodu. Fl-aħħar sigħat tkellmet ukoll il-Fondazzjoni Maja fejn appellat għas-sens komun sabiex din is-sitwazzjoni ma tkomplix teskala u tkun ta' pis għal ħafna li jaqilgħu il-ħobża tagħhom minn dan is-settur. Il-Fondazzjoni qalet li din is-sitwazzjoni jeħtieġ li tissolva f'qasir żmien sabiex il-prodott agrikolu ma jeħux daqqa fl-istaġun tar-rebbija li huwa wara kollox l-aktar staġun produttiv għal dan is-settur.